L-Awtorità tal-Ippjanar wettqet azzjonijiet ta' nfurzar fuq 8 siti irregolari li ngħataw permessi ta' stanel barra żona tal-iżvilupp. Dan wara snin ta' gvern nazzjonalista li mhux talli approva żviluppi fuq diżett imma saħansitra ħalla jseħħu abbużi flagranti mingħajr infurzar. Fl-aħħar xhur l-Awtorità tal-Ippjanar bdiet b'eżerċizzju ta' nfurzar u mill-ispezzjonijiet illi saru rriżulta li kien hemm abbuż fuq permessi li ħarġu fi żmien gvernijiet nazzjonalisti. Fost dawn numru ta' permessi biex jiġu żviluppati stalel li mbagħad spiċċaw jew f'residenzi u vilel bil-pool jew stabbilimenti kummerċjali. Il-ġurnal Kulħadd li rrapporta l-istorja b'mod esklusiv qal il-permessi oriġinali inħarġu għal stalel ta' żwiemel, iżda l-applikanti b'mod abużiv qalbu l-użu tal-post għal djar residenzjali jew post b'użu kummerċjali. Jirriżulta li numru minn dawn is-siti fuq diżett ingħataw permess maġġel lejliet l-elezzjoni ġenerali tal-2008. L-istess permessi tħallew matul l-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista bejn 2008 u l-2013 jiġu trasformati f'vilel bi swimming pools, kif ukoll ristoranti kummerċjali. Dwar dawn qatt ma ttieħdet azzjoni li fall-Awtorità tal-Ippjanar il-ġdida li qed tagħmel xogħol ta' nfurzar qawwi. Dawn is-siti fl-aħħar ġew imbarrati u ma jistgħux jiġu aċċessati mis-sidien. Inqatalhom ukoll is-servizz tad-dawl. Il-membri tal-infurzar fih dan l-Awtorità tal-Ippjanar sabu li kien hemm żewġ siti permessi ta' stalel ta' żwiemel li qed jintużaw għal skopijiet kummerċjali biex isiru ikliet bħal fenkati. Instab ukoll li hemm 6 siti irregolari bil-permess ta' stalel imma kienu qed jintużaw għal djar residenzjali. Dawn is-siti jinsabu f'Ħażebbuġ, Ħalaxa, Ħażabbar u Marsa Skala.